L-iskema ta' sussidju fuq il-kirjiet industrijali għal ħażna tan-negozji mill-Malt Enterprise ġiet estiża biex tilqa' fiha iktar negozji quddiem sfidi kummerċjali li qed jiddominaw internazzjonalment. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet ġewwa l-uffiċini tal-Malta Enterprise. Fil-fatt fi preżentazzjoni dettaljata dwar din il-miżura, il-kap eżekuttiv tal-Malt Enterprise Gert Farrugia spjega li minn din il-miżura sa issa diġà gawdew 16 negozju b'assistenza totali ta' madwar 400,000 euro. Tenna kif għal din l-estensjoni issa huma eliġibbli mhux biss dawk in-negozji fil-qasam tal-manifattura, tiswija ta' vetturi u dawk industrijali, iżda wkoll negozji saru medji li jħossu li għandhom ikabru l-ħażna tagħhom u bekk ikollhom bżonn faċilitajiet tal-ħażna. Gert Farrugia spjega li din l-estensjoni ta' din il-miżura waslet wara konsultazzjoni mal-Kamra għan-negozji saru medji dan fid-dawl ta' prezzijiet għoljin ta' trasportazzjoni minħabba n-nuqqas ta' containers madwar id-dinja quddiem id-domanda li żdiedet f'salt hekk kif ħafna ekonomiji bdew jirpiljaw mill-effetti tal-pandemija. Tenna li b'kollox hemm allokati 2 miljun u nofs euro għal din l-iskema u kull negozju jew intrapriża jistgħu jgawdu minn benefiċċju massimu ta' 25,000 euro fuq sena. Dan il-benefiċċju jista' jingħata wkoll fuq total ta' 3 snin għal massimu ta' 75,000 euro. Rajna li billi jżidu l-ispazju għal ħażna jistgħu jirregolaw aħjar il-prezzijiet tagħhom u minflok iġibu ammont żgħir ta' materjal jistgħu jġibu ammont ikbar allura hekk ikunu jistgħu jaraw il-prezzijiet tagħhom jirregolawhom skont is-swieq b'mod aħjar. Intant dwar din il-miżura, il-Ministru għall-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli tennit li l-ewlieni wara din l-estensjoni hija li tibgħat messaġġ li dan il-Gvern se jibqa' tajnuna għan-negozji. Hija ċċennat ukoll għall-kriżi li ħakmet l-Ewropa dwar il-kontijiet għoljin tad-dawl. Hawn il-Ministru Dalli spjegat li l-Gvern se jibqa' jkun hemmhekk għan-negozji anke quddiem din il-problema wara li Malta kienet waħda mill-uniċi pajjiżi li żammet stabbli il-prezzijiet tal-enerġija. Qegħdin naraw ukoll x'qed jingħad fuq livell Ewropew fejn hemmhekk hemm previżjonijiet li l-prezzijiet tal-enerġija jistgħu jistabbilizzaw ruhom f'April tas-sena d-dieħla. Il-Gvern huwa kommess li jkun spalla ta' spalla mal-konsumaturi kollha biex dak il-pis ma ngħadduhx fuq il-konsumaturi b'mod partikolari f'żminijiet bħal dawn fejn qegħdin naraw ukoll l-ekonomiji jippruvaw jirkupraw mill-pandemija.